Sigmund Mifsud kien jgħid lil vittma ta' fastidju sesswali illi kienet teżaġera fir-rapporti tagħha. Dan instema' fil-qorti tlieta wara nofsinhar kif il-Kap Eżekuttiv tal-Orkestra Nazzjonali kemm il-darba kien iffaċċat mill-vittma ta' fastidju sesswali li kienet tirrapportalu illi Għawċi li kien jaħdem magħhom kienet jiffastidja. Madankollu Mifsud kien jgħidilha illi qed iġġibhom bi kbar. Il-vittma qalet dan meta kienet qed tixhed fil-bidu tal-kompilazzjoni ta' Sigmund Mifsud li qed jiġi mixli illi prova jaħbi l-evidenza. Fl-art ta' seduta quddiem il-Maġistrat Gabriella Vella huwa ngħata libertà provviżorja fuq depożitu ta' 1,000 euro garanzija personali ta' 5,000 euro jiffirma kull nhar ta' tnejn u ġimgħa fl-assa tal-Pulizija ta' Taslima. Il-vittma qalet illi l-ewwel darba li ltaqet mal-akkużat kien fuq il-vapur ta' Għawdex u hemm kienet qaltlu li għamlet żmien taħdem Londra u offrilha biex taħdem mal-Orkestra Nazzjonali. Hija qalet illi ir-relazzjoni tagħha ma' Mifsud kienet skont il-burdata tiegħu imma wara ftit ta' żmien l-atteġġament tiegħu magħha kienet ikun wisq qiebes u kien jiksera qudiem in-nies ta' spiss. Qalet illi tiftakar illi waqt iklam artista famuża beda jara u għamlet lejl sħiħ tibki u qalilha illi jekk ma tridx taħdem titlaq id-dar sabiex isib lil xi ħadd ieħor minn floka. Hija qalet illi għamlet rapport fuq sexual harassment wara illi kitbet ittra ta' riżenja u kif ra Sigmund Mifsud qalilha x'kien l-iskop tagħha sabiex iqabbad avukat ħajara x'passi ser jieħu kontrija. Dwar dak illi kien jagħmlilha l-Għawċi qalet illi kien imissa b'mod indeċenti u jibgħatilha ritratti indeċenti. Dwar l-ittra ta' riżenja, Mifsud kien qalilha biex tara x'se tagħmel u li kien ser ikollha ibiddilha għax kien ser jieħu passi kontrija u kien se jħarrika kif ukoll kien se jqabbad avukat kontrija. U qalilha wkoll illi kienet qed tindaħal fi problemi ta' ħaddieħor u li jekk tieħu passi bil-pulizija kien se jkellem avukat ukoll. Hija saħqet li l-Sigmund kienet qaltlu li spiċċat bi problemi ta' saħħa mentali minħabba dak li kienet tgħaddi minnu iżda xorta waħda ma kien għamel xejn. Intant wara li raġel impjegat mal-Orkestra Nazzjonali ammetta każ ta' fastidju sesswali fuq il-kollega tiegħu, għatak minni dan ix-xahar kien tressa l-qorti l-Kap Eżekuttiv tal-Orkestra Nazzjonali Sigmund Mifsud. Huwa kien inżamm arrestat wara li kien akkużat li ndaħal fil-każ u li allegatament għamel minn kollox biex il-vittma ma tagħmilx rapport mal-pulizija. Intant il-prosekuzzjoni allegat illi Mifsud organizza laqat mal-mużiċisti u mal-amministrazzjoni tal-orkestra sabiex ma jitkellmux dwar il-każ. Sigmund Mifsud qed jiġi mixli wkoll li bejn ix-xahar ta' Mejju 2019 u Novembru 2022 uża vjolenza morali u psikoloġika fuq impjegata kif ukoll fost oħrajn illi ma ħallix tagħti tarif jew provi meħtieġa f'kawża kriminali jew ċivili bil-ħsieb illi ma jinħarġux provi kontra min wettaq reat. Fil-każ ta' Sigmund Mifsud il-prosekuzzjoni qed titmexxa mill-Ispettur Kevin Pulis u Gabriel Mikallef fil-waqt illi għall-Kap Eżekuttiv tal-Orkestra Nazzjonali qed jidhru l-avukati Edward Gatt, Mark Vassallo u Sean Zammit.